Il-prezzijiet ta' prodotti bażiċi li l-familji jixtru b'mod regolari tibqgħu jiżdiedu bis-sitwazzjoni tal-għoli tal-ħajja spiċċat bla kontroll. U qudiem dan kollu soluzzjoni tal-Gvern ta' Robert Abela kienet ċek ta' darba ta' €100, mossa deskritta minn bosta bħala daħka fil-wiċċ. ħajkunu għax ħajsalvana daħ fil-wiċċ ħanini. U xi tridu naħseb mhux ċajta di. Biex tiswa €100 bil-ħajja li qegħdin fiha. Daħk fil-wiċċu x'għamlu biha €100 tek tonfoqa f'ħakkatajn f'ġimma ġimagħtejn tonfoqa. U mbagħad il-kumplament tas-sena x'ħanamlu? €100 naħseb mhux biżżejjed żguru. Irid iżid ħafna iżjed biex illaħħu mal-ħajja li għaddejjin minnha. Naħseb għall-għoli tal-ħajja tridhom kull xahru. Fimni €100 mhix differenza kbira. Insomma, l-għoli tal-ħajja kemm tittini iżjed biex tilħaq. Kollox qed jgħu l-għoli tal-ħajja emmen settola. Kienu ħafna dawk li fl-aħħar jiem esprimew it-tħassib tagħhom dwar din is-sitwazzjoni diffiċli permezz ta' kummenti fuq il-medja soċjali fejn saħu li r-realtà li qed tola l-ħajja mhijiex ċajta. Kumment partikolari qal li kollox sar jiswa d-doppju bil-paga tibqa' dejjem l-istess. Oħrajn iddeskrivew iċ-ċekk ta' €100 li ta' Robert Abela bħala daħqa fil-wiċċ e kif dawn il-€100 tispiċċa tajjarhom f'ħakkatajn f'xirja waħda biss. Oħrajn ftakru kif il-ħajja splodiet iżda dan mhux għal kulħadd e kif uħud mill-politiċi preferenza indiretta għal eluf li ħa Robert Abela dan il-pis mhux iħossuh tant li jinsabu maqtuwajn mir-realtà u ma jafux minn xiex għaddej verament il-poplu. Boħrajn jikkummentaw li żieda ta' €75 fil-ġimgħa hija insulenti. Kumment ieħor indika kif kważi tittiċċaħħad mill-iktar affarijiet bażiċi biex jirnexxielek tgħaddi sal-aħħar tax-xahar. Dan hekk kif il-familji qed jispiċċaw f'sitwazzjoni tal-biża' bir-realtà tal-għoli tal-ħajja mistennija tkompli tiggrava jekk ma jsir xejn. Persuni oħra li tkellmu ma' dan l-istazzjoni rimarkaw li fl-aħħar jiem kien hemm żieda f'ċerti mediċini, żieda li bla dubju qed taffettwa lil diversi anzjani. B'kuntrast Gvern ġdid nazzjonalista se jara li titwetta il-weda tal-living wage. Dan fil-waqt li taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech il-familji Maltin u Għawċin għandhom garanzija li sa mill-ewwel jum tibda ħidma sabiex kull ċittadin jingħatawlu il-flus il-insterqu mill-kontijiet tad-dawl.